Il-ħadd kien ippubblikat survey ieħor mill-Malta Today, survey li konferma kemm in-nies iridu li l-Partit Nazzjonalista jkun partit maqud u mġedded. Dan qalu deputat Herman Schiavone f'kumment illi ta' lin-Net News. Dan l-aħħar 7 xhur il-Partit Nazzjonalista kellu xejra pożittiva f'dak li huma stħarriġiet. Dan huwa survey l-ewwel wieħed wara 7 xhur fejn flok il-gap kompla jonqos però żdied. Ir-raġuni hija li matul din il-ġimgħa fil-waqt li kienu qed isiru t-telefonati inqala kif kulħadd jaf il-battibek bejn żewġ deputati u allura n-nies flok bdew jitkellmu dwar il-clusters, dwar il-politika tal-enerġija tal-partit pereżempju li huma kollha proposti pożittivi u tajbin, bdew jitkellmu fuq dan il-battibek u dan ħalla impatt kbir fuq dan is-survey. Naturalment il-messaġġ tal-poplu huwa wieħed. Il-nies iridu Partit Nazzjonalista maqud u mġedded. Is-survey tal-Malta Today juri li l-Prim Ministru Robert Abela għandu l-fiduċja ta' 49.6% tal-poplu Malti, fil-waqt il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech igawdi il-fiduċja ta' 26%. Dan fil-waqt li dawk li m'għandhomx fiduċja fl-ebda wieħed mill-kapijiet tal-partiti politiċi ilaħqu għal aktar minn 18%. Kieku kellha ssir elezzjoni ġenerali illum 44.8% jivvotaw lil Partit Laburista, filwaqt li 30% jagħtu l-vot tagħhom lil Partit Nazzjonalista. Dawk li ma jafux kif jivvotaw jammontaw għal 12.2%, bi 11.1% jgħidu li ma jridux jivvotaw. 46.5% ta' dawk li ma votawx fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet iwieġbu li m'għandhom fiduċja fl-ebda wieħed mill-mexxejja tal-partiti politiċi. Dan fil-waqt li 43.4% ta' dawk li ma votawx fl-elezzjoni ġenerali tal-2017 jgħidu li ma jivvotawx kieku kellha ssir elezzjoni ġenerali llum. Quddiem din l-istampa li toħroġ minn dan l-isħarriġ, il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jkompli jżid il-ħidma tiegħu biex jiġġedded u jibqa' ffukat bla tfixkil sabiex ikun gvern alternattiv, politika li fiċ-ċentru tagħha hemm il-bniedem.